Il-Fondazzjoni għad-Drittijiet tan-Nisa flimkien mal-Kummissjoni għabbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika ħolqu l-Osservatorju tal-Femiċidju ta' Malta. Dwaru Anjus tkellem mal-Kummissarju dwar il-vjolenza għabbażi tal-ġeneru Audrey Friġġieri. L-iskop tiegħu hija li tinġabar din id-dejta biex tnebbaħ il-policy u tnebbaħ ukoll il-kampanji edukattivi u ta' tixrid ta' għarfien li aħna kommessi li nagħmlu biex is-soċjetà nedukawha f'dak li huwa vjolenza għabbażi tal-ġeneru. Femiċidju huwa meta jinqatlu nisa minħabba is-sess tagħhom. Sabiex tinġabar din l-informazzjoni se jkun hemm kollaborazzjoni bejn akademiċi u partijiet ikkonċernati li jaħdmu f'dan is-settur. L-għana ewlieni huwa l-edukazzjoni. Li nedukaw lin-nies hemm barra, tfal, żgħażagħ, familji dwar x'inhu l-abbuż, x'inhi l-vjolenza u x'inhu ħtija ta' din l-abbuż, jiġifieri hija l-idejat li għandna f'moħħna dwar l-irġiel u n-nisa.